Laqdet kolla li jridu l-abort f'pajjiżna qed jiddefendu din il-klawsola. L-emenda tindroduċi il-possibilità tal-abort legali. Situazzjonijiet partikolari. Anka huwa permessu mhux hekk jgħid. Verta vera jgħid il-Gvern mod jagħmel xejn. Ah, din l-emenda titkellem fuq żewġ affarijiet. Fejn hemm ir-riskju tal-ħajja tal-mara, dik maqqas hemm mistoqsija fuqha. L-ixu ta' din l-emenda hija fejn għandek miftuħ beraħ il-kwissjoni tas-saħħa tal-mara. L-interpretazzjoni tal-kelma saħħa tal-mara. F'dik hemm kollox, f'dik hemm l-abort u ma noħodux ninbew wara subajna. L-ikbar problema hija fuq il-kelma saħħa, għax saħħa tinkorpora ħafna affarijiet mhux biss il-fiżiku manka l-mentali. Meta l-Ingilterra, il-Kanada u ħafna pajjiżi oħrajn daħlu l-abort, daħluh bi klawżola simili ħafna illi daħlet il-kunċett li l-intervent jista' jsir f'każ ta' saħħa. L-Ingilterra minn mindu daħal l-abort inqatlu 10 miljun tarbija. Li jitfawlhom mental health hija li x'fil-liġi tal-Ingilterra dejjem ħallew li t-tabib irid bil-fors jagħti raġuni A, B, C, D u huma jagħżlu ovvjament għaliex taħdem miftuħa raġuni A. L-Ingilterra ta' qatt ta' vera bostajja. Itwant it-tabib u jagħmel lek ċertifikat li għandek depression. Kont l-Ingilterra. Kull min kien jiġi għal abort, laqas jaf se jaqbad jgħidu stess. Imma l-konsulent kien jara jistaqsihom ftit mistoqsijiet leading, tadekx depression, kemm kbira d-dipin, kabra, u daħħalhom taħt klawżola hekk se jiġri Malta. Hekk u bla dubju. Tara possibilità li jkun hemm soluzzjoni? Li jkun hemm qbil? Naħseb illi għandna nżommu l-ewwel biċċa tal-tant u t-tieni biċċa m'għandniex bżonna, dik il-verità, m'għandniex bżonna għaliex. Għaliex sakemm il-mara ma tpux fil-periklu li tmut, hemm mediċini, hemm soluzzjonijiet, illi m'għandekx għal fejn toqtol il-baby.